lill-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela, akkumpanjat mis-Sinjura tiegħu Dr. Lidia Abela.
l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Nilqawkom minn dan ir-raħal sabiħ taħal Kirkop. Grazzi ħafna tal-li tinsabu magħna minn hawnhekk insellmu ovvjament telespettaturi ta' One kif ukoll daw koll din iseguna permezz tal-mezzi soċjali tal-Partit Laburista. Qabel xejn tajjeb illi ovvjament insejjaħ u nsellem lill-kandidati li se joħorġu fuq id-distrett numru 5 f'isem il-Partit Laburista. Nibda bil-Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Owen Bonnici, Gianluca Cutajjar, Miriam Dalli, Omar Farrugia, Giulia Farrugia Portelli, Jean-Claude Mikallef, Joseph Sammut u Stefan Zrinzo Azzopardi. U nibdew din l-attività politika ser inħalli issa fidejn il-kollega Clara Ġu ser tibda l-intervista tagħha fidej Claire. Grazzi ħafna. Insellem lilkom kollha li qegħdin hawnhekk kif ukoll it-telespettaturi li qegħdin isegwuna. Onorevoli Prim Ministru, ir-raba' ġimgħa tal-kampanja elettorali tibda illum. Din hija l-ewwel kampanja elettorali tiegħek bħala mexxej tal-Partit Laburista. Qed imorru kif stennejthom l-iżviluppi l-affarijiet ta' din il-kampanja elettorali. Leonet, insellmilkom u grazzi ta' din il-laqgħa sabiħa. Grazzi ħafna. Grazzi lilek Leon. Mill-aspett ta' laqat ma' nies preċiżament kif xtaqt għaliex l-isbaħ ħaġa u l-iktar ħaġa li kont qiegħed inħares il-qudiem għaliha kienu l-laqat ma' nies. U r-realtà hija li waqt pandemija l-iktar ħaġa illi tlifna, il-kuntatt personali ma' nies minħabba restrizzjonijiet li kellna minħabba impenji taħt tista' tgħid ta' kull siegħa li bdew iqumu minn ħin għal ieħor bil-reperkussjonijiet tal-restrizzjonijiet li konna qegħdin nagħmlu. Kien hemm elf ħaġa waqt il-pandemija li ridna nieħdu ħsiebha ta' kuljum. U allura dak il-kuntatt dirett man-nies għalkemm ippruvajt inżommu kemm nista' naturalment ma kienx dak illi xtaqt. Imma f'dawn l-aħħar ġimgħat, anzi ngħid ukoll f'dan l-aħħar xhur, u mbagħad żdied mal-kampanja elettorali dak il-kuntatt reġa' żdied, tuħu pjaċir tisma' l-proposti mingħand in-nies. Kienu dak il-proposti li waslu wkoll għall-manifest elettorali, għal dak l-elf proposta li għandna fil-manifest elettorali, mbagħad l-esperjenza sabiħa ferm tal-home visits fejn inti tidħol ġo djar tan-nies u hemmhekk tesperjenza il-ħajja kif ikunu qegħdin jgħixu għan-nies, jiġifieri ltqajt ma' ħafna pensjonanti, ma' persuni li għandhom bżonn assistenza partikolari, ma nafx forsi nsemmi persuni b'diżabilità, ir-realtajiet tal-ħajja ta' kuljum. U minn hemmhekk fejn verament imbagħad titgħallem dak li jkunu qegħdin jgħixu n-nies u tkun tista' tadatta anke l-proposti għall-futur tal-pajjiż skont ir-realtajiet li tkun qed tesperjenza. Jiġri minn dak l-aspett kienet il-kampanja kif xtaqta, kif stennejta u kif inhi. Ħaġa waħda li żgur ma stenna ħadd kienu it-tensjonijiet li hemm bħalissa bejn ir-Russja u l-Ukranja. Rajna kif kellna Kunsill Ewropew mhux dak li kellna l-aħħar wieħed l-informali imma ta' qablu fejn id-diskussjoni kienet propju dat-tensjonijiet imma meta kien għadu ma beda xejn. U l-previżjonijiet li kien hemm f'dak il-Kunsill kienu li ħadd ma stenna mis-27 mexxej ta' madwar il-mejda li l-konflitt li ġara kien se jfaqqa daqshekk malajr. U d-diskussjoni dakinhar kienet isma' di probabbli xi ħaġa li hemm ħafna dwarha ma mhux neċessarjament se timmaterjalizza, ma kemm konna żbaljati kollha għaliex propju ftit tal-jiem sigħat wara ġara dak illi ġara. U hemmhekk ukoll illi l-kampanja elettorali ħadet dimensjoni oħra għaliex priorità tiegħi tibqa' it-tmexxija tal-pajjiż u kien għalhekk ukoll anke li fil-jiem li għaddew ħassejt il-prijorità kellha tkun li mmur ġewwa Franza. Ġewwa Franza sabiex nittrattaw din ir-realtà ġdida hija ħasra illi kellek oppożizzjoni li pruvat tagħmel kapital politiku minn din il-kwistjoni wkoll u għalhekk issa li tkompli tikber l-importanza tal-għażla tas-26 ta' Marzu. Partikolarment fejn issa din ċari żewġ pożizzjonijiet tal-partit għandek oppożizzjoni fuq naħa li qed toffri biss firda u instabilità
għal pajjiż f'mument fejn id-dinja kollha għandha bżonn tmexxija serja, kredibbli u li toffri stabilità u dak li qed joffri il-moviment immexxi minni id-deċiżjoni l-għażliet ta' stabilità u ta' għaqda nazzjonali. Nistaqsik issa dwar suġġett li forsi ma tantx tkellimna dwaru, suġġett li naf xorta li tagħtu każ għaliex anke nara ċertu kummenti permezz tal-medja soċjali, il-festi, Prim Ministru, però kif edaw jien ukoll illum u inti taf li ħansemmi wkoll l-attivitajiet kulturali, l-attivitajiet artistiċi. Kemm huma importanti daw, speċjalment f'dan iż-żmien, żmien wara il-pandemija, ovvjament in-nies li jaħdmu f'dan is-settur intlaqtu b'mod partikolari. Settur li flimkien mat-turiżmu kien wieħed mill-iktar impattati b'mod negattiv bil-pandemija, għaliex ir-restrizzjonijiet kien propju f'da setturi li laqtu b'mod negattiv l-aktar. U kien għalhekk illi konsistentement kull meta ntlabna biex nagħtu s-sosten kemm jekk finanzjarju kemm mod ġenerali, dejjem rajna li nkunu attenti ħafna u ngħinu dan is-settur, partikolarment ma' laqda li tirregola is-settur il tqajna kemm il-darba kull fejn kien hemm intoppi rajna kif poġġejna madwar mejda u solvejnihom. Jiena nqis il-festi iktar milli tradizzjoni ngħidilhom huma dak li jiddefinixxu l-identità tagħna wkoll. Tant hija xi ħaġa l-qalb il-Maltin. Tara kemm hu b'saħħtu s-settur tal-kontribut volontarju wkoll għax tant tara żgħażagħ li jikkontribwixxu fil-festi tagħna. U hemm fejn hemm li nistgħu wkoll nibqgħu ninċentivaw il-tisħiħ tal-ħiliet taż-żgħażagħ tagħna. Insemmi l-każini tal-banda. Realtà li żviluppat f'dan l-aħħar snin fejn il-każini kienu qegħdin f'sogru kbir li jintilfu. Kellna numru ta' kawżi minn sidi li huma proprjetarji tal-każini li bdew ifittxu l-laqdiet biex jiżgumbrawhom minn dal-proprjetajiet. U s-sitwazzjoni s-sentenzi tal-qrati tagħna kienu konsistenti jotħallas mijiet ta' eluf ta' euro inkella tiġi żgumbrat. U r-realtà hija li l-laqdiet tagħna ma jifilħux jħallsu dak l-ammonti. U hemmhekk illi intervjenejna bħala gvern b'inizjattiva li tiswa 20 ta' miljuni ta' euro qed nitkellmu hawnhekk fejn il-gvern se jkun qed jixtri ġa beda il-proċess se jkun qed jixtri il-każini mingħand is-sidin privati jiġu proprjetà tal-gvern u mbagħad il-gvern jidħol bi ftehim ma' dik laqda partikolari biex ikun jista' jtieha ftehim li permezz tiegħu ikollha titolu fuq il-post xorta waħda. Ma din kienet inizjattiva l-ewwel qed mill-aspett organizzattiv għandek ħafna x'tikkoordina, ma kellna rrieda li naslu u għax nemmnu fis-settur wasalna għal mod kif se nkunu qed norganizzaw dan il-mezz biex nipproteġu sa fejn huwa possibbli il-każini tagħna u naturalment laqdiet li operaw minn ġo fihom milli jiġu żgumbrati. Mbagħad meta sibna dik is-soluzzjoni, naturalment min kien laħaq xtara l-każin tiegħu, ġifieri dawk laqdiet illi kienu xtraw il-każin tiegħu ġew fuqna u saqsewna ma aħna illi forsi għandna bank loan jew konna ġemmajna biżejjed flus biex stajna niffinanzjaw ix-xiri tal-każin tagħna. Ħanitħallew minn rajnuna u r-risposta tagħna kienet le aħna rridu ngħinu lil kulħadd. U għalhekk li se nkunu qegħdin ngħinu anke lil min laħaq xtara l-każin tiegħu ferjas bħal restawr biex nagħti eżempju wieħed u skemi adattati għal min huwa diġà sit tal-każin tiegħu. Imma mbagħad qed nitkellem fuq il-binja. U l-binja hija importanti għax mingħajr binja ma tistax topera, imma mbagħad in-nies huma dak li jagħtu r-ruħ lill-binja. U hemmhekk fejn irridu ninċentivaw it-talent. Insemmi hawnhekk għandi diversi eżempji ta' fejn manifest elettorali tagħna huwa ċar ħafna fil-pożizzjoni tagħna dwar il-festi. U punt ta' tluq importanti ħafna jien nemmen u se jkollna sajf tradizzjonali u normali li jfisser l-organizzazzjoni tal-festi tagħna b'mod normali. Dak li kellna nagħmlu fuq il-pandemija għamilnieh, meta kien il-mument li nagħmlu restrizzjonijiet għamilnihom, meta kien il-mument li nibdew irrilaxxajna, issa huwa l-mument li nibqgħu mexjin b'mod organizzat u metodiku fit-tneħħija tar-restrizzjonijiet. Amministrajna l-vaċċin b'mod effiċjenti, l-istess għall-booster dose min għadu ma marx għall-vaċċin jew għall-booster dose inħeġġu biex imur huwa importanti biex nibqgħu sejrin lura kemm jista' jkun malajr fit-triqa normalità sħiħa, però il-festi se jkunu qegħdin isiru. Dak ċar ħafna fuq dak il-punt.
Imbagħad insemmi inizjattivi targeted, nsemmi waħda minnhom fejn qed inkunu qegħdin ngħinu laqdiet mużikali biex jinkoraġġixxu tfal li jitgħallmu strument mużikali, dik hija inizjattiva ħelwa ma naħseb li se tagħmel differenza. Inizjattiva oħra hija r-restawr tal-armar tradizzjonali biex inkunu qegħdin letteralment illibsu l-irħula bil-mod verament sabiħ illi jafu joffru biss il-festi tagħna. Imma mbagħad ħa niġi għas-settur li naf li huwa tant tal-qalbek dak artistiku, bl-istess mod ġie impattat nafu kemm il-darba ltqajt mal-persuni li jimmilitaw f'dan is-settur tant importanti għall-pajjiż. Il-pandemija kienet dik li taddaqqa b'saħħitha ħafna. U għalhekk illi s-support li tajna u se nibqgħu nagħtu aħna bħala gvern lil dan is-settur se jibqgħu eħeb saħħtu. Ġifieri nindividwalizzaw ukoll fejn l-aktar huwa meħtieġ dak is-support partikolarment finanzjarju u se nkunu qegħdin nagħtuh. Għalhekk se nkunu qed nallokaw fondi li huma targeti tal-artisti għal kreattivi għal laqdiet kulturali wkoll sabiex jirkupraw kemm jista' jkun malajr mill-effetti negattivi tal-pandemija. Grazzi ħafna, san komplu bil-mistoqsijiet, pero qabel xejn nixtieq naddifti tal-kollega tiegħi Svetlana li x'għandha intervent f'dan il-mument. Grazzi lilkom mela fil-fatt ser l-intervent ser jagħmlu l-Ministru Evarist Bartolo. Insellmilkom, jiena se nitkellem ftit fuq Marzu. Marzu huwa xahar speċjali għal dak li għandu x'jaqsam mal-Għaqda Nazzjonali u Isliem, nispjega. Fit-2 ta' Marzu ta' 77 sena ilu, it-tim Malti kien qed jilgħab kontra il-Hajduk Split, tim famuż ħafna mill-Jugoslavja, kienu qed jilagħbu fl-Empire Stadium. Dak iż-żmien anke l-stadium kienu jissemmew Empire, mhux National, għax konna kolonja. U qabel il-logħba taf li jdoqqu l-innijiet, u l-ewwel daqqew l-innu tal-Jugoslavja, u mbagħad daqqew l-innu tal-God Save the King dak iż-żmien għax ir-reġina missiera kien għadu ħaj. U waqfu. Qalu, għaliex ma daqqewx l-innu Malti. U l-folla ta' Maltin li kienet hemm brabja għamet bil-wieqfa u bdew ikantaw l-innu Malti huma. U interessanti, għax aħna wieħed mill-ftit pajjiżi li għandna nazzjonali qabel ma sirna nazzjon. Dik hija xi ħaġa interessanti ħafna. Imma nixtieq nikkwota ftit versi li hawn minnkom żgur qrawhom ta' Rużar Briffa li jisimha Jum ir-Rebħ. Infakkarkom ftit xi jgħid, huma versi sbieħ ħafna. U l-kotra qamet f'daqqa u għajtet jien Maltija. Miskin min ikasbarni, miskin min jidħak bija. U l-kotra għannit f'daqqa u semmet mal-irjieħ l-innu ta' Malta tagħna u l-leħen kien rebbieħ. Konna kolonja, mhux biss ma stajniex inkantaw l-innu nazzjonali tagħna, imma stajna mmexxu lil pajjiżna. Għax dak iż-żmien il-ħaddiema kienu bla vot. In-nisa kienu bla vot, u allura ma setax jitla partit li se jaħdem għal ħaddiema, li se joħloq il-ġid u se jqassam il-ġid. U tant ma kellni s-saħħa nagħmlu dan li eluf ta' Maltin u Għawċin kellhom jitilqu minn pajjiżna. Għax aħna f'pajjiżna għażla waħda għandna. Jew xogħol jew emigrazzjoni. U tant emigraw Maltin u Għawċin minn pajjiżna li anke sal-lum 77% tal-Maltin u l-Għawċin għandhom qraba barra minn Malta. Minħabba li kellhom jitilqu minn pajjiżna għax pajjiżna kien gżejjer ta' miżerja, ta' faqar u ta' qatt. Illum nistgħu nkantaw l-innu Malti, ma aktar importanti milli nkantaw l-innu Malti u li ngħixuh u naħdmu bil-fatti li l-kliem tiegħu ngħixuh bil-fatti u nagħmluh bil-fatti. Għandna innu sabiħ. Kliemu jfisser ħafna. Kull ma fih 38 kelma. Però l-aħħar 7 kelmiet tiegħu huma qawwijin ħafna. Ħanfakkarkom li huma. L-ewwel 2 kelmiet sbieħ. Nagħtu s-saħħa lil ħaddiem. U propju għalhekk twielet il-Partit Laburista ftit aktar minn seklu ilu biex jagħti s-saħħa lil ħaddiem
il-Partit Laburista ġablu id-dritt tal-vot għax ma kellux u l-ħaddiema bla vot mhumiex ikkalkolati u allura min ma jivvutax qed jgħid lilu nnifsu jien ma rridx niġi kkalkulat. Hekk fisser ikun qed jikkundanna lilu nnifsu għalhekk. U ejja niftakru x'ġara bil-kisba tal-vot, il-ħaddiema setgħu jivvutaw fl-aħħar favur politika fejn il-poplu jikseb id-dritt li jmexxi lilu nnifsu biex joħloq il-ġid u x-xogħol. Seta' jivvota favur il-Partit Laburista biex jaqassam il-ġid u jtejjeb il-ħajja tal-poplu permezz ta' servizzi soċjali, permezz ta' servizzi pubbliċi, pereżempju tas-saħħa u tal-edukazzjoni. Mbagħad x'inhu l-aħħar vers sabiħ ħafna tal-innu Malti? Jgħid seddaq il-għaqda fil-Maltin u Isliem. Il-Maltin iridu politika favur l-għaqda nazzjonali, favur Malta. Iridu politiċi onesti, kapaċi u jpoġġu l-ġid tal-poplu qabel l-interessi personali tagħhom. Aħna urejna li kapaċi nħarsu s-saħħa u l-ħajja tan-nies waqt problema kbira, l-problema kbira tal-pandemija. Bl-istess mod lest inħarsu is-saħħa u l-ħajja u l-għejxien tal-poplu tagħna llum li qed nintlaqtu bħalma qed tintlaqat id-dinja kollha mill-effetti koroħ tal-gwerra fl-Ukrajina. Il-Prim Ministru ma nafx kien joqoslu jiġrilu f'dawn is-sentejn. Is-soltu l-ewwel 3000 siegħa ta' Prim Ministru jgħidulu mhux ħanimhom perjetà, jidħol bil-mod fix-xogħol tiegħu, joqgħod jidra biex imbagħad jidħol għal piż kbir li kellu. Żgur li l-Prim Ministru tagħna ma kellux il-lussu tal-ewwel 3000 siegħa biex jitgħallem ibaħħar fil-maltemp. U allura il-poplu għandu għażla qudiemu, għandu għażla ta' kaptan li wera bil-fatti li kapaċi jbaħħar fil-maltemp. U xi ħadd ieħor li aktarx anke fil-banju għandu problema jżomm fil-wiċċ. Il-Maltin iriduna l-koll naħdmu għal-paċi. Għaliex Marzu għandu dat oħra importanti. Kenna tal-bidu ta' 2 ta' Marzu, mbagħad għandna tal-31 ta' Marzu 1979 fejn għalaqna il-bażijiet militari u ħlifna li ma nħallux il-gżejjer tagħna jintużaw fi gwerer kontra pajjiżi oħra. Aħna kontra l-gwerer, għalhekk aħna neutrali, ma nidħlux f'alleanzi militari ta' gwerer kontra oħrajn u xi ħaġa li bdiet bħala proposta tal-Partit Laburista u kienet kontroversjali dak iż-żmien, illum nafu li 2/3 tal-Maltin huma favur li nkunu neutrali u nibqgħu neutrali. 80% tal-Maltin huma favur li naħdmu għal paċi fil-Mediterran. U aħna hekk nagħmlu u hekk se nkomplu nagħmlu. Fil-Mediterran mal-ġirien tagħna u anke fid-dinja jekk minn Jannar li ġej niġu fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda biex inwasslu il-messaġġ tagħna favur il-paċi. U aħna nitkellmu ċar, bla preżunzjoni, b'dinjità. La narmu lilna nfusna u waqqas naħsbu li aħna kbar, imma konsistentement inwasslu il-messaġġ ta' paċi fl-gwerra, favur l-indipendenza nazzjonali, favur is-sovranità, favur li l-inkwiet jiġi solvut bil-mod paċifiku. Għalhekk aħna kontra l-gwerra u kontra li pajjiż kbir jipprova jaffeċ il-pajjiż ieħor. Aħna bil-fors iridu nkunu favur il-ħarsien tal-liġi internazzjonali. Però biex nagħmlu dan, u dan huwa l-aħħar appell tiegħi, biex inkunu nistgħu naħdmu għall-ġustizzja soċjali, għall-għaqda nazzjonali u għaslim, hemm bżonn li issa Marzu ta' din is-sena ndaħlu dat oħra. Mela semmejna 2 ta' Marzu u semmejna 31 ta' Marzu, issa nsemmu 26 ta' Marzu. Għaliex huwa biss vot b'saħħtu favur il-Partit Laburista li nkunu nistgħu nagħmlu dan ix-xogħol kollu. Kollu.
il-vot il-vot sakemm kisbu il-Partit Laburista kien dritt. Imma issa sar dmir. Issa sar dmir għax dawk kollha li huma favur il-ġustizzja soċjali, l-Għaqda Nazzjonali u Isliem joħorġu jivvutaw fis-26 ta' Marzu, jekk kellhom xi inkwiet ma' xi kandidat partikolari, ma' xi ministru partikolari, jibda minni l-ewwel wieħed, ma' xi membru parlamentari, ma jeħilx il-partit kollu. Noħorġu nivvotaw għal Partit Laburista, vot għal Malta. Grazzi. Grazzi, Onorevoli Evarist Bartolo. Prim Ministru, kemm ngħidlek biss li d-data żilta qablek jiena, għax jiena żewwiġ fil-26 ta' Marzu. 11-il sena ilu. Ġifieri ħajkolli l-elezzjoni, ħajkolli l-anniversarju dakinhar tal-elezzjoni. Intant, ħan nistaqsik xi ħaġa oħra. Grazzi. Lilek ukoll, sintendi. Ħan nistaqsik xi ħaġa dwar il-ġustizzja, l-kelma ġustizzja nitkellmu ħafna dwarha u insemmuha kontinwament. Però lilin mill-ġustizzja fis-sens tradizzjonali tagħha, inti titkellem ħafna dwar kif trid issir ġustizzja ma' setturi differenti ta' ħaddiema. Dina għada fuq l-aġenda tal-Gvern? Iva, tlaqna minn punt fl-2017 fejn allokajna aktar minn 66 miljon euro sabiex jissewwew inġustizzji tal-passat u ssir ġustizzja man-nies li ġew impattati. X'kienet ir-realtà ta' dak iż-żmien? Anka ta' qabel l-2013 qed nitkellmu. Sitwazzjoni fejn nies inqabdu f'limbu legali. Tagħmel kawża ma tafx kif ħadd tispiċċa li konna nafu aħna qed insemmi l-2017 anke mill-leġislatura tal-2013 sal-2017 li n-nies kellhom raġun moralment, legalment kellek sitwazzjoni niftakarni kont wieħed minn dak li qed nassisti lill-pulizija biex jitħallsu tal-overtime tagħhom. Mhux qed nitkellmu kienu qed jippretendu xi ħaġa li ma kellhomx dritt għaliha, overtime maħdum. Il-ġimgħa tal-pulizija dak iż-żmien kienet 46 siegħa. U kienu għal medda ta' snin il-pulizija ħadmu lilin il fuq minn 46 siegħa. Kienu miktubin kollox bl-iswed fuq l-abjad u l-Gvern Nazzjonalista ta' qabel l-2013 niftakarni konna mmorru niddiskutu mal-Ministru tal-Intern ta' dak iż-żmien dejjem jgħidilna għandek raġun, għandkom raġun, dak tagħkom miktubin u tantuhom karti u fuq karti u dejjem jgħidulna għandkom raġun. Orbot is-sena 2013 darba minnhom niftakar konna morna meeting u kien qalulna għandkom raġun imma l-każ miet biżmien. Hekk kienu qalulna. Imma l-korp tal-pulizija dan ma tant mijiet ta' pulizija li ħadmu. U legalment forsi kellu raġun il-Gvern Nazzjonalista ta' dakinhar, imma moralment li inti tċaħħat lin-nies mill-ħlas tax-xogħol li jagħmlu konna nafu li hija ġustizzja u għalhekk li ġew neduti dawk l-iskemi sabiex jagħmlu tajjeb għan-nuqqasijiet tal-amministrazzjoni preċedenti. Nsemmi l-kwistjoni tal-ħaddiema tax-xatt. Id-diversi skemi across the board li għamilna biex nindirizzaw inġustizzji partikolari. Imma x'kien il-prinċipju dakinhar għadna jkun inutli nallokaw tant ammont inwedu n-nies li ħanamlu ġustizzja magħhom u nofs triq naqtaw nifisna? Le, imxejna b'dak li huwa sostenibbli. U kien għalhekk illi il-wedi li għamilna ma' kull settur mhux biss onorajnihom, imma onorajnihom b'mod li qassamnihom fuq medda ta' snin biex dejjem niżguraw ir-responsabbiltà ta' dak li konna din inwedu. Jiġifieri ħaqna l-bilanċ bej li inħarsu sew il-finanzi tal-pajjiż imma nagħmlu tajjeb fuq il-weda li konna tajna. U n-nies illum il-werrieta tal-ħaddiema tax-xatt, il-pulizija u ex-pulizija llum li kienu ħadmu dak l-overtime u rċevew il-ħlas jafu u diversi sta setturi oħra li se nkun qed nitkellem magħhom, kulħadd jaf li dak li wedna wettaqni. Jiġifieri qed insemmu l-ex ħaddiema tal-korpi kemm hemm mijiet ta' persuni li saret ġustizzja magħhom insemmi qed nitkellmu ma' 9,000 persuna li rċivew kumpens għall-inġustizzja li kienet saret kien insemmi l-ex ħaddiema tal-MDD, tal-MEB fost oħrajn, pulizija semmejthom diġà. Qed nitkellmu s'issa l-kumpens li ġi riċevut il fuq minn 66 miljun euro. Sal-aħħar tal-leġislatura li jmiss inkunu għalaqna dak il-wedit kollha li konna għamilna.
Imma fadalu nifhem ġifieri kien hemm ħafna nies li avviċinawna qalu għad hemm ċertu pockets li s'issa għadhom mhux indirizzati. Hemm kawżi li għadhom pendenti l-qorti u għalhekk issa li rridu nkomplu nindirizzaw dak l-inġustizzji. Nsemmi it-Tarznari minn forsi minnkom hawnhekk kien jaħdem hemmhekk. Il-famużi skemi li kienu għamlu way back il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, skema B u C li kienu nafu x'inġustizzja ħolqu. Kemm fl-għażla ta' min kellu jieħu bil-fors waħda jew l-oħra, letteralment brikat jew tieħu din jew ma tieħu xejn, hekk kienu jsiru l-affarijiet fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista meta kienu jiddeċiedu li jxogħlu azzjenda ma kinux jassiguraw il-ġob u l-kundizzjonijiet tax-xogħol ta' kif naħdmu aħna, imma kienu jaraw għandek dik, take it or leave it. Ma jimpurtax, għalhekk aħna qegħdin hemmhekk biex insewwu wkoll l-inġustizzji ta' dak iż-żmien. Insemmi l-eks ħaddiema ta' Telemalta, hemm kawża li għadha pendenti jekk Minister żball qiegħda fi stadju tal-appell ukoll, dawk ukoll irridu nindirizzawhom, l-eks ħaddiema tal-MDD, tal-PBS ukoll, kollha li kellhom interessi li f'xi żmien jew ieħor ġew impattati b'mod negattiv. Insemmi dak li kienu fl-iskema tal-istudent ħaddiem lura fis-snin, illi wkoll hemm numru ta' claims dwarhom li qegħdin naraw ukoll kif nistgħu naslu għal ftehim dwarhom. Hemm ukoll l-eks membri tal-armata tagħna. Dak li twaqfu bordijiet tal-inġustizzji dwarhom u ġustament qegħdin nisaqsuna aħna kellna l-klass tagħna li nistema' xhur ilu jew hemm min ilu ftit xhur mhux ħażin, imma da ma teħdiġ deċiżjoni. Dak in-nies nassigurhom illi kollha se jkun hemm deċiżjoni dwar il-każ tagħhom. U ma rridx nipprova niġġustifika d-dewmien imma kellek realtà li l-armata tagħna tul dal-aħħar xhur kellha kwantità ta' xogħol relatata mal-pandemija. Niftakar żmien fejn l-armata tagħna kienet litteralment maqsuma fuq 1000 ħaġa fid-diversi pressures li kellna l-pandemija fejn l-armata kellha rwol kruċjali, il-kontroll tal-immigrazzjoni, id-diversi areas li kellha taħdem l-armata bżieda mal-xogħol tradizzjonali tagħha. Insemmi wkoll l-armata kellha fokus fuq ftehim kollettiv ġdid illi nnegozjajna f'dawn l-aħħar xhur, ftehim kollettiv li bidel għat-tajjeb ħafna l-kundizzjonijiet tal-membri tal-armata tagħna. U kien ftehim li ngħidlu jiena wieħed rivoluzzjonarju għax tejjeb bil-bosta l-kundizzjonijiet tax-xogħol. Mhux biex niġġustifika, għaliex min qed jistenna nemmen li d-deċiżjonijiet iridu jingħataw, però hemm il-kelma tiegħi illi d-deċiżjonijiet se jkunu qegħdin jingħataw. Li hu żgur imma li dan in-nies kollha li semmejt diversi setturi jaf hemm oħrajn ukoll, ma kull min tajna weda wettaqnija, hekk ħdimna, hekk se naħdmu u hekk se nibqgħu naħdmu. Dalgħodu, Prim Ministru, kellkom laqa fost il-membri tal-Kamra tan-negozji żgħar. X'kien il-messaġġ tiegħek għal-negozji żgħar? Ovvjament qegħdin nitkellmu fi żmien fejn id-dinja għaddejja minn dak li għaddej u kif qal tajjeb ukoll anke l-Onorevoli Evarist Bartolo dan mhuwiex żmien faċli la għalik u la ovvjament għan-negozji żgħar. X'kien il-messaġġ tiegħek? Li se nibqgħu man-nies. Ikunu xi jkunu ċirkostanzi. Bdejna hekk f'Marzu tal-2020, anzi nsemmi minn ħafna qabel, imma f'Marzu naturalment dak il-fokus mbagħad iktar aċċentwa ruħu għaliex kellek realtajiet illi il-Gvern kellu jagħmel għażla strateġika fuq il-politika ekonomika tiegħu immurx għall-awsterità kif għamlu ta' qabilna fl-2008 fl-2009 f'kriżi ekonomika ferm iċkemm minn dik tal-lum u dik l-għażla nafu x'konsegwenzi korroħ ġabet fuq il-pajjiż. Kellna l-qatt li spara l fuq, kellna l-ekonomija tal-pajjiż li ġamjat u l-qatt biex niżżilnih lura għal livelli aċċettabbli ħadna sal-2016. Ġifieri dak id-deċiżjoni waħda tal-2008-2009 dawna 7-8 snin biex reġgħinija lura bħala pajjiż. U għalhekk il-deċiżjoni tagħna f'Marzu tal-2020 kienet ejja ninċentivaw lin-nies f'dal mument tant diffiċli fejn kien hemm dakinhar niftakar niċċar 11 ta' Marzu il-biża' l-inċertezza ta' dak li ma tafx x'se jiġri, imma bqajna focused, bqajna kalmi
U għedna d-direzzjoni politika trid tkun li laqal fl-manager tal-finanzi tal-pajis mill-2013 il-qoddim. Ridna nutilizzawh billi natu s-support kollu li kien meħtieġ in-negozji tagħna lin-nies lil kull settur li kellu bżonn l-għajnuna. Hekk konna ċari li ħanżommu l-kontijiet tad-dawl stabbli, tal-fuels, tal-gass, u hekk se nerġa' nagħmel dal-commitment issa. Ikunu xi jkunu ċirkostanzi dik il-weda li tajna lil poplu żammejnija u se nibqgħu nżommuha. Wedding, kulħadd, kull min qiegħed hawnhekk qiegħed jara x'qiegħed jiġri madwar id-dinja fejn għandek splużjoni fil-prezzijiet tal-enerġija. Il-prezz tal-fuel mill-pompa minn sqallija il-fuq qegħdin naraw x'qiegħed. Minn €2 5 cents il-litru d-diesel jitla jibqa' tiela terġiżjed €2 15 cents iktar lejn nord tal-Italja. F'pajjiżna kellna prezz ta' 121 id-diesel, hekk kien waqt pandemija terġa' raħħasnih b'7 ċentesmi mill-litru u żammejnieh baxx. Dawn huma r-realtajiet. Kontijiet tad-dawl f'pajjiżi oħra l-ġimgħa l-għaddiet kont f'mexxejja f'laqgħa mal-mexxejja Ewropej. Li jgħidulek bil-fors qed nippruvaw ngħinu kemm nistgħu ma kellna nixħtu parti mill-pis fuq spallejn in-nies. Aħna hekk il-pis bqajna nerfgħu aħna bħala gvern għax nemmnu li dik id-direzzjoni ġusta, d-deċiżjoni ġusta. U llum bdew jaslu għand in-nies b'7 miljun euro f'ċekkijiet. ħaddieħor tafu x'qalilna politika tal-gimmicks qalilna ta' ċekkijiet. U għalhekk l-għażla tas-26 ta' Marzu hija dwar jekk da ċekkijiet u se jkunu tal-aħħar jew jekk hux iċ-ċekkijiet se tibqgħu tirċevuhom ta' kull sena. Aħna tajna commitment ċar. Iċ-ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa se nsaħħuh u se nkunu qed ninvestu fih 24 miljun euro fis-sena bżieda ma' twessih fit-tax bands li se jkunu qegħdin iħallu bżieda ma' dak l-24 miljun euro, 66 miljun euro ieħor b'kollox 90 miljun euro fis-sena fil-bwiet tan-nies. Dak huwa ċar ħafna il-manifest tagħna mal-Partit Nazzjonalista tipprova tifhem x'qed jgħidu u li tifhem żguru għal in-nies se jmorru lura u mhux il-qudiem. U ma tajniex biss iċ-ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa, aħna derilna li f'dal mument partikolari biex nilqgħu għar-realtajiet speċifiċi ta' dan il-mument kellna nagħtu ċekk addizzjonali. Hekk wedna, hekk għamilna u allura llum ħafna nies diġà rċevew żewġ ċekkijiet u hekk huwa xieraq. Imma ma nistgħux nidħlu f'mentalità li niddefendu biss. Nifhem li kellna ċirkostanzi ta' sentej ta' pandemija u llum il-kuntest huwa ta' daw il-pressjonijiet ġodda, imma dawk niddefendu għalihom imma mbagħad irridu nħarsu wkoll il-futur ta' dan il-pajjiż. U hemmhekk id-diversi proposti li se nkunu qegħdin nagħmlu illi fis-26 ta' Marzu qed nistiednu lill-poplu biex jagħtihom is-siġil tal-approvazzjoni tiegħu u dalgħodu semmejt il-miżuri li huma speċifiċi għas-settur tan-negozju u tlaqt mill-iktar waħda li hija b'saħħitha fejn se nkunu qegħdin innaqsu r-rata tat-taxxa n-negozji tagħna minn 35% għal 25% fuq l-ewwel 250,000 euro taqlih. Imma il-Partit Nazzjonalista jagħti wieħed ukoll xi ħaġa simili fil-kunċett, imma dalgħodu spjegajt lin-negozji tagħna dak li qed nipproponu aħna u dak li verament qiegħed jipproponi l-Partit Nazzjonalista. Il-weda tagħna hija mingħajr termini u kundizzjonijiet u mingħajr fine print. Aħna qed inwedu tnaqqis fit-taxxa fil-corporate tax rate ta' 10% dak li se nkunu qed nagħtu lin-negozji kollha mingħajr ebda kundizzjonijiet. U l-Partit Nazzjonalista llum ilu jgħidilna aħna se nkunu qed innaqsu r-rata tat-taxxa tal-kumpaniji. Imma dejjem semma biss għal dak il-kumpaniji li jkunu ESG compliant, jiġifieri li jridu jilħqu 3 settijiet ta' kriterji dak dwar l-ambjent, dwar dak is-soċjal u tal-governanza. Mhux se noqgħod nidħol fid-dettall tekniku, imma llum jiena kelli l-kap tal-Oppożizzjoni ħdejja, konna qed nagħmlu dat-dibattitu u għatlu sul kap tal-Oppożizzjoni. Inti qed tgħid li se jieħu dat tnaqqis tat-taxxa min huwa ESG compliant biss. U saqsejtu, qed inti taf sta sar studju mill-Kummissjoni Ewropea dwar kemm jiswa biex kumpanija tiġi ESG compliant
kif iridu huma studju mill-Kummissjoni Ewropea, mhux minn kwalunkwe xi ħadd, mill-Kummissjoni. U tafu kemm huwa l-ispiża annwali biex tiġi compliant mal-ESG u biex tibqa' compliant. 158,000 euro fis-sena. Mela, l-oppożizzjoni qed wieħed traħħis ta' taxxa ta' tant eluf lill-kumpaniji. Imma biex tieħdu dak it-traħħis, l-ispiża se tiġi ħafnola. U għejdu li din x'sens tagħmel. U dal-għodu kull ma qal il-kap tal-oppożizzjoni mhux vera u jiena urejtu studju daqshekk tal-Kummissjoni Ewropea u ma jistax imerjieħ. Tiswihom lin-negozji tagħna 82,000 euro fis-sena f'rapportaġġ u 76,000 euro oħra f'bidliet li jridu jagħmlu kull sena biex jilħqu dan it-target. Tita kull sena u jekk ma tilħaqx dak ma tieħux l-inċentiv tat-taxxa li qed wedek l-oppożizzjoni. Mela allura llum għan-negozji għasem dubju dwar ma' min jaqblilhom jimxu lejn il-futur ta' dan il-pajjiż. Aħna tinkunu ċari ħafna magħhom ngħidulhom l-inċentivi huma dawk mingħajr kundizzjonijiet moħbija u llum verament ħarġu dal-kundizzjonijiet moħbija illi għandha l-oppożizzjoni. Mbagħad semmejna skemi oħra dal-għodu oħrajn relatati mal-investiment qed nitkellmu dwar il-banek. U l-banek huwa settur li inkwieta lin-negozji tagħna. Dal-għodu tkellimna flimkien dwar is-settur bankarju, nemmen li n-negozji tagħna għandhom raġun, il-banek għandhom id-dover li jiffaċilitaw l-investiment u n-negozju f'pajjiżna, għandhom obbligu. Qegħdin joperaw fil-pajjiż imma dak il-rwol kruċjali irid jibqa' hemmhekk u dal-għodu tajt il-kelma tiegħi lin-negozji li bħala gvern se nkunu qed nagħmlu dak kollu possibbli biex niffaċilitaw il-proċess bankarju kemm f'dak li huwa l-ftuħ ta' kont bankarju għan-negozju hemmhekk se nkunu qed nagħmlu liġi apposta biex il-bank ikollu l-obbligu li jiftaħ kont bankarju n-negozju. Qed nitkellmu wkoll dwar business loans fejn noħolqu inċentiv, anzi mekkaniżmu ġdid illi jilqa' għal sitwazzjonijiet fejn il-bank jgħidu wisq biex jipproċessa loan business loan, hemmhekk se jkollna arbitraġġ speċifiku. U mbagħad insemmi wkoll illi se nkunu qegħdin nagħmlu qafas legali ġdid għal kumpaniji startups, jiġifieri dak il-kumpaniji li ilhom joperaw inqas minn 5 snin. Se nagħmlu qafas legali u fiskali, jiġifieri se jkollna reġim tat-taxxa aktar li jagħti aktar inċentiv, aktar favorevoli għal dak il-kumpaniji li huma startups. U mbagħad insemmi wkoll inċentivi dwar energy audits fej bħala gvern se nkunu qed inħallsu l-ispiża sħiħa ta' energy audits għal negozji iż-żgħar u ngħinu wkoll in-negozji medji biex jagħmlu l-energy audits tagħhom u mbagħad nagħtu inċentivi fiskali fl-implementazzjoni ta' dak li joħroġ mill-energy audit. Jiġifieri numru ta' inċentivi kollha bi prinċipju komuni. Fiż-żewġ manifesti. Tal-Partit Nazzjonalista kull benefiċċju li qed jagħtu kollha bit-termini bil-kondizzjonijiet bl-imma u bil-jekk. Il-termini li qed nagħtu aħna, il-proposti li qed nagħmlu aħna kollha mingħajr kundizzjonijiet marbutin magħhom. Għax nemmnu li rridu nibqgħu wara n-negozji f'mument diffiċli ta' wara pandemija, hekk għamilna u hekk se nibqgħu mixjin il qudiem. Grazzi ħafna, ħanaddu issa l-interventi oħrajn, ħanħalli fidejk Svetlana. Sililek, Rev, Iva, fil-fatt l-intervent li jmiss nsejħu issa l-kit għad-sopparditanti. Inselmilkom, jiena se nkompli ma' dak li beda jgħid il-kollega l-Ministru Evarist Bartolo. Jiena waqt il-House Visits ħafna nies jgħidu li imma il-Prim Ministru kemm kellu jkun żventurat. Prim ikollok taċċetta li kont żventurat ħafna kif ħadd it-tmexxija tal-partit u tal-pajjiż. Jiena t-tweġiba tiegħi tkun jekk il-Prim Ministru kien żventurat, żgur li l-poplu Malti kien fortunat. Kien Prim Ministru li kellu jieħu fost l-iktar deċiżjonijiet ibsin, insemmi l-eluq tal-aeroport, l-eluq tal-portijiet, l-eluq tal-iskejjel, eċetera. It-bassir xejn ma kien sabiħ, insemmi it-bassir tal-qat li kellu jitla saħansitra 50,000 fruħ. Imma dan mhux tal-li ma seħħx, grazzi ta' tmexxija lija tiegħu u tal-gvern tiegħu rajna li kellna sentej ta' records. Insemmi l-ekonomija, per eżempju, rekord fit tkabbir ekonomiku. L-ola rata ta' investiment, inkluż dak investiment dirett barrani. Ix-xogħol, qatt ma kellna nies jaħdmu daqshekk biqlieħ.
Minnaħa l-oħra il-qatt, qatt ma kellna qatt daqshekk baxx daqs illum. Insemmi l-assi tal-familja, per eżempju, l-assi tal-familja, il-familji tagħna, il-familji Maltin u Għawċin, għaddaqs illum ma kellhom tfaddil depositi mal-banek lokali, issemmew il-banek. Insemmi il-faqar, per eżempju, suġġett tal-qalbi ħafna. Għaddaqs illum għandna l-inqas rata ta' familji friskju ta' faqar. Unsemmi l-piżijiet ukoll. Għaddaqs illum ma għandna livell baxx ta' pis ta' taxxi, kif ukoll il-familji u n-negozji qed iħallsu l-inqas rata, l-inqas prezzijiet ta' petrol u diesel. Imma jiena ngħid il-vot tas-26 ta' Marzu m'għandniex inħarsu lejh biss bħala premju għal dak li ksibna fl-aħħar sentej. Il-vot tas-26 ta' Marzu għandna nħarsu lejh bħala x'se niksbu għal 5 snin li ġejjin. U aħna nafu li l-Partit Laburista li kellna nikkamparaw il-proposti tiegħu ma' dak tal-Partit Nazzjonalista laqqas ix-xita ħdejn in-nida. Insemmi jiena sindku tal-lokal tal-Pjetà. Għandi għal-qalbi ħafna pereżempju il-proposta tal-investiment ta' 700 miljun fi proġetti ambjentali mqasmin f'7 snin. Tal-Pjetà huwa lokal urban ħafna, ġifieri l-aħħar 9 snin kellna rata ta' żvilupp u kostruzzjoni fenomenali u jiena ninsab ċert li għas-snin li ġejjin se nieħdu n-nifs. Mill-banda l-oħra mill-kappell ta' accountant, jien accountant. Kelmuni diversi negozji żgħar li laqgħu b'mod tajjeb ħafna ir-rata, il-proposta ta' tnaqqis tal-corporation tax minn 35 għal 25%. Imma mbagħad inżid ukoll jiena nitkellem ma' ħafna żgħażagħ eċitati ħafna bil-proposta tal-għajnuna ta' 1,000 euro mill-bank loan tagħhom fuq perjodu ta' 10 snin. Insemmi iż-żidiet il-pensjonanti f'5 snin se jieħdu żieda ta' 15 euro fil-ġimgħa. Jiena nista' nkompli nibqa' sejjer, ġifieri eċitat ħafna għall-elezzjoni tas-26 ta' Marzu, jien ninsab ċert li l-5 snin li ġejjin għandhom ikunu l-isbaħ 5 snin li għattexna fl-istorja. Grazzi. Grazzi ħafna. Dak kien Kit Azzoparditanti, naddu issa għat-tielet u l-aħħar intervent mill-pubbliku nsejjaħ issa lill-Lodri Demikoli. Nirringrazzja lil Ħarkirkop għal din l-akkoljenza sabiħa li tagħna u llum li turi l-għaqda fil-poplu li tirrifletti l-għaqda tal-Partit Laburista immexxi mill-Prim Ministru Dr. Roberta Bela. U din l-istess għaqda hija l-prinċipju tal-bażi Laburista. U din l-għaqda hija dak li aħna bħala partit, bħala gvern Laburista, il-prinċipju tagħna li nistgħu naħdmu flimkien b'dil għaqda biex ikonna pajjiż aħjar. Partit Laburista du kif neda il-manifest elettorali għal-ħidma. Dan huwa msejjes fuq 3 prinċipju. Wieħed li l-ewwel prinċipju huwa għal Malta aħjar. It-tieni prinċipju huwa għal opportunitajiet għal kulħadd. It-tielet prinċipju huwa għal kwalità ta' ħajja aħjar. Għal daqstant dan il-manifest elettorali flimkien mal-budget tal-2022 juri l-impenn li għandu gvern Laburista biex jgħin il-pajjiż u lil dan il-poplu. Din ħaġa importanti ħafna. Juri wkoll il-qalb soċjali tal-Partit Laburista u tal-Gvern Laburista immexxi minn Dr. Roberta Bela. Juri pjan ċar ta' ħidma għal pajjiż u kif dan il-pajjiż semmexxuh għal futur sabiħ. Min-naħa l-oħra, Partit Nazzjonalista ukoll għamel manifest fejn il-proposti ta' dan il-manifest diġà nbidlu 5 darbiet. U kull proposta, fil-fatt, kif sewa qal il-Prim Ministru, għandha ħafna kundizzjonijiet magħha. Min-naħa l-oħra, Partit Laburista, Gvern Laburista, biex jimplementa il-miżuri tal-manifest, kull m'għandu bżonn huwa il-vot tagħkom fis-26 ta' Marzu. Il-lob bil-kliem
tal-Partit Nazzjonalista juri li dan mhuwiex partit kredibbli. Min-naħa l-oħra, Partit Laburista iwettaq dak li jwiet. Insemmi fost l-oħrajn id-drittijiet tal-LGBTIQ+. Iż-żieda fil-pensjonijiet kull sena u dawk iż-żidiet li hemm ukoll pjanati li ħajqgħu jiżdiedu daw il-pensjonijiet. Mhux hekk biss it-twessih tat-tax bans biex kull familja jiqpala madwar 300 euro fil-but fis-sena. Għax aħna nafu li Partit Laburista miegħu għandek is-serħan tal-moħħ għax Partit Laburista qiegħed hemm biex jgħin il-poplu. Barra minn hekk, il-Partit Nazzjonalista huwa partit maqsum. U partit maqsum ma jistax jagħtina gvern li kapaċi jmexxi r-riformi. Ma jistax jagħtina gvern li kapaċi jieħu d-deċiżjonijiet. Id-deċiżjonijiet huwa importanti għal pajjiż. Nieħdu pereżempju, insemmu il-każ tal-djar bil-kera ta' qabel l-1995. Kien gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru tagħna li kienu kapaċi jieħdu d-deċiżjonijiet li kien hemm bżonn biex jissalvagwardjaw id-djar ta' 10,000 familja li kieku kellna gvern nazzjonalista qed imexxi dal-pajjiż daw in-nies kienu jispiċċaw bla dar. Il-Partit Laburista, gvern Laburista huwa tarka għal kulħadd. U din importanti ħafna għaliex għax gvern Laburista jgħin lil kulħadd. Għalhekk huwa serħan tal-moħħ. Għal daqstant, fis-26 ta' Marzu għandna għażla. Għażla ta' gvern Laburista li kapaċi jagħti stabbiltà lil dan il-pajjiż. Għażla ta' tmexxija soda, determinata u kredibbli li kapaċi jtina il-Prim Ministru tagħna Dr. Robert Abela. Għażla għal futur sabiħ. Prim Ministru, sa nerġa' nieħdok għal dalodu, kont impenjattiv ħafna mill-lider, kien hemm laqgħa oħra ġewwa il-Kamra tal-Kummerċ u din id-darba hawnhekk spjegajt illi intlaħaq qbil mal-Malta Freeport biex l-operat ikun aktar il-bot min-nies. X'inhuma l-pjanijiet? Semma punt kitu xtaqt nindirizzah. Jien ma ngħidx li kont żventurat. Kont anzi privileġġjat u kelli xorti li flimkien ma' tim ta' nies kompetenti mexxejna l-pajjiż f'wieħed mill-iktar momenti diffiċli fl-istorja tiegħu u tad-dinja b'mod ġenerali. U għalhekk li hija dik l-għażla li għandu l-poplu qudiemu llum jekk iridx li dak l-istess tim ta' nies kompetenti flimkien ma' kandidati ġodda bħal Kit ikunu qegħdin imexxu lil dan il-pajjiż għal 5 snin li ġejjin u dalgħodu jiena semmejt lil kap tal-Oppożizzjoni lil min jaf dawn in-nies x'għażliet qed inresqu quddiem il-poplu. Il-kandidatura tal-Partit Laburista fuq naħa u dik li qed joffri il-Partit Nazzjonalista. U n-nies irridu jagħmlu din l-għażla kruċjali fis-26 ta' Marzu li ma' tim ta' nies se jkun qiegħed imexxi il-pajjiż inkluż f'mument fejn hemm gwerra li għaddejja fil-periferija tal-Unjoni Ewropea. Ma ħaniġi għad-domanda tiegħek. Iva dalgħodu fl-istess laqgħa li kellna mal-Chamber of SME semmejt din l-inizjattiva l-ġdida tal-ftehim anzi ġdid illi wasalna għalih mal-Malta Freeport Terminals Limited fejn il-prinċipju warajh kien illi irridu nifhmu li hemm infrastruttura li hija essenzjali għal pajjiż u definittivament bħala pajjiż li huwa dipendenti fuq is-settur marittimu. Fatlaħna gżira, is-settur marittimu neċessarjament huwa kruċjali għal pajjiż. U l-investiment li sartu l-snin fil-Malta Freeport huwa meħtieġ anka għaliex joffri għajxin ta' kwalità lil ħafna u ħafna familji li jaqalaw l-għajxin tagħhom minn hemmhekk, imma huwa kruċjali għal diversi setturi f'pajjiżna. Imma aħna nistgħu ngħidu għax hija meħtieġa l-infrastruttura marittima ninjoraw il-bżonnijiet ta' residenti tal-lokalità assolutament le. U hemmhekk fejn żewwiġna dawn iż-żewġ elementi, l-ħtieġa ta' din l-infrastruttura imma r-realtajiet ta' inkonvenjent li n-nies tal-lokal ta' Birżebbuġa partikolarment qegħdin isofru. Fil-passat diġà bdejna nindirizzaw ġifitajna skemi ta' inċentiv bħal dawk ta' double glazing tal-ġiġ biex naqsu l-istorbju. Imma r-realtà ta' Freeport, kullum kien madwar id-dinja, Freeports jikkompetu ma' xulxin għall-klijenti ibbażat fuq l-effiċjenza tagħhom.
kemm jirnexxielhom jabbu u jħottu minn fuq il-bastimenti containers fis-sija. U l-operaturi ta' shipping lines jażlu Freeport minn ieħor skont l-effiċjenza tiegħu. Kompetitur dirett tagħna jinsab letteralment ftit eluf ta' mili l-bot minna, distanza qasira ħafna l-Greċja. U hemmhekk fejn wieħed mill-iktar portijiet kompetittivi u aħna l-Freeport tagħna kontinwament f'kompetizzjoni miegħu. Jiġifieri ma tistax tagħmel miżuri li tnaqqas l-effiċjenza tal-Freeport tagħna x'ikun ifisser li nitilfu x-xogħol u xogħol ma nistgħux nitilfuh. U l-konċessjoni li kienet iffirmata minn amministrazzjoni preċedenti mal-Malta Freeport kienet tagħti dritt lill-operaturi tal-Freeport li jespandu l-operat tagħhom fit-Terminal 1, partikolarment f'dik il-parti magħrufa bħala il-West Key, li fija setgħu jinstallaw ukoll dak il-krejnijiet l-għoljin il-magħrufin bħala key cranes. Li tfisser ukoll bastimenti li jsorġu letteralment faċċata tan-nies. L-operat hemmhekk kien se jkun ifisser kieku dil-estensjoni kella timmaterjalizza kif kellu dritt il-Freeport. Il-kontratt jagħti dritt lil Freeport li jagħmilha dil-estensjoni, imma kien se jkun ifisser tiżbit tal-containers fuq il-karrijiet dak li nafuhom bħala iż-żiemel ta' tawar li nġibet mit-trakkijiet, tiżbit kontinwu għaliex biex tkun effiċjenti neċessarjament tittaġġel fix-xogħol u jfisser għal kull min jgħix f'Birzebbuġa kien se jkollna inkonvenjent kbir. U l-għażla hemmhekk kienet poġġejna bil-qiegħda mal-Malta Freeport waqt pandemija da kollu bdew id-diskussjonijiet fl-iktar momenti ta' pressjoni u konna ċari magħhom nafu l-għandkom id-dritt imma aħna ma nistgħux nabbandunaw lin-nies ta' Birzebbuġa. U fehmuna, Malta Freeport fehmitna, imma naturalment kien hemm kompromess li rid ftehim li rid jintlaħaq. U għalhekk illi ilħaqna ftehim mal-Malta Freeport illi huma se jkunu qegħdin iċedu d-drittijiet li għandhom fuq il-West Key li jinstallaw il-krejnijiet, se jkunu qed iċedu dritt li operaw minn hemmhekk favur il-komunità ta' Birzebbuġa. U l-ftehim li lħaqna magħhom huwa li fejn hemm il-moll aktar il-barra ikun hemm dak li jsejjaħ squaring off, jiġifieri jsir investiment infrastrutturali min-naħa tal-gvern biex jagħlaq dak il-moll biex jimla dak il-moll u hemmhekk isorġu il-bastimenti li jkun ifisser li dak l-operat ta' cranes li suppost sar letteralment faċċata tan-nies se nkunu qed noħorġuh il-barra biex ma jkunx hemm inkonvenjent tan-nies. Imma tħallna f'dettalli iżjed ukoll għaliex għandek parti ieħor mill-operat li ma tinvolvix l-użu tal-key cranes dik li hija magħrufa bħala ir-ro-ro operation. Ir-ro-ro huwa bħal kif jaħdem il-bastiment ta' bejn Malta u Għawdex bil-rampa u jinżlu l-karozzi minn fuq. Mela għandek parti mill-operat tal-Freeport li huwa l-ħatt ta' containers bil-krejnijiet, imbagħad jidħlu bastimenti li jkunu bir-rampa u jinżlu l-karozzi minnhom jew merkanzija oħra. U hemmhekk ukoll ilħaqna ftehim mal-Malta Freeport li jekk ikun hemm bżonn li jsorġu bastimenti biex jagħmlu din l-operat tal-ro-ro, dan ma jsirx waqt il-ħinijiet tal-mistrieħ. Jiġifieri jekk se jagħmlu operat isir waqt il-ħinijiet tax-xogħol ta' matul il-ġurnata, bil-lejl u f'ħinijiet tal-mistrieħ iħallu l-residenti jistrieħu hekk kif jixirqilhom. Jiġifieri dak kien il-ftehim li wasalna lih. Il-prinċipju kien l-istess wieħed li għamilna mal-AUM, mal-Università Amerikana f'Malta, li ħallejna l-investiment li ħajkun qiegħed isir, imma l-estensjoni irrelokajni għal l-ITS li hija faċilità li se tkun adattata, dedikata għall-iżvilupp edukattiv fosthom l-ITS, għal Smart City, relokajna l-estensjoni lej Smart City, tajna Bormla fejn kien se jsir id-dormitorju lura lin-nies, mhux biss tajnieh lura n-nies. Imma se nkunu qed nagħmlu parkeġġ taħt l-art u spazju miftuħ aħdar fil-wiċċ u l-istess imbagħad gburi ħafna bija wkoll dak li rnexxilna naslu għalih fiż-żonqor ta' Witilgħin fejn tant u tant art ta' UDZ se nkunu qed nagħtu allura lill-komunità inkluż fejn hemm l-eks-pixxina nazzjonali. Imma fadal iżjed għan-nies ta' Birzebbuġa. San Luċjan, minn faċilità li fiha ssir il-ħażna taż-żejt, issa se nkunu qegħdin inneħħu it-tankijiet illi hemm f'dik il-lokalità. Inneħħu l-inkonvenjent illi l-operat ta' dik il-faċilità neċessarjament minn natura tiegħu kien qiegħed joħloq lir-residenti
U minflok nibdlu dan is-sit f'attrazzjoni unika. Se nkunu hemmhekk il-pjan huwa li nagħmlu Sustainable Innovation Hub fejn ninċentivaw l-innovazzjoni se jkun proġett verament sabiħ u se nkunu qegħdin inniedu wkoll il-pjani tagħna dwar dan. Imma mhux biss, fadal. Insemmi il-proġett ta' shore to ship li se nkunu qegħdin nagħmlu wkoll fil-Malta Freeport, dak se jbiddel ħafna il-kwistjoni tal-kwalità tal-arja u kif ukoll l-inkonvenient li kienet jiġi bil-ħsejjes ġenerati mill-generators u mill-magni tal-bastimenti li kienu qed jitħallew mixowlin waqt li l-bastimenti huma sorġuti fil-port. Hemmhekk il-proġett jinsab miexi qed fil-parti ta' procurement se jkun qed miexi l-qudiem l-istess kif għamilna fil-port il-kbir se nkunu qed nagħmlu dal-investiment fil-Malta Freeport li jfisser li l-bastimenti li jidħlu metu ma sorġuti irridu jitfu il-generators u l-magni tagħhom. U l-kurrent se jkunu qegħdin joħduh mill-art. Dan huwa proġett li se jnaqqas ħafna u ħafna l-inkonvenjent ġenerat mill-istorbju, mill-magni, imma wkoll li tejjeb il-kwalità tal-arja bil-tnaqqis fl-emissjonijiet. Unkun qed nolqos jekk ma nsemmix proġett ieħor li tant għandi qalbi li inawgurajna ftit tal-xurilu dak ta' Witfulija fiż-Żurrieq fejn minn Miżbla niftakarx qaluli residenti ta' Żurrieq meta inawgurajnieh għadna nitkellmu qaluli aħna kien ikollna nagħlqu it-twieqi tad-dar għaliex id-duħħan li kien jiġi u l-intejjen ma stajniex noqogħdu ġewwa d-dar fihom. L-umoru kulħadd forsi ħafna marru f'Witfulija, verament proġett sabiħ u rejna kif minn Miżbla rnexxilna noħolqu park għal-familji fejn jistgħu jmorru jgawdu jirrilassaw fil-ħin liberu tagħhom mal-familji u mal-ħbieb. U għalhekk li aħna verament għandna għall-qalbna lil dawn li nħawi. Kif għandna l-qalbna lil bqija tal-pajjiż kollu, Gżira u Ċija u Malta li tant għandna l-qalbna. Mort vera sabiħ kif wasalt kelli ftit niġri ġirja u mbagħad qed nara x-xemx nieżla ħafna fil-faċċata bellezza vera sabiħ. Proset. Qabel ma ngħaddi l-aħħar domanda lik il-lejla, Prim Ministru, nixtieq nistaqsik. Ovvjament f'dawn mhux biss fi żmien tal-pandemija, imma anke f'dan iż-żmien li l-Ministsib ta' support apparti it-tim tiegħek sintendi, ma hekk xi persuna partikolari jew xi grupp ta' nies li tixtieq issemmi aħna imdorrijin nagħtu l-kredit fl-aħħar tal-programmi tagħna. Allura qed nistaqsilek jekk trix tagħti kredit lil xi ħadd. Għanna tim ta' nies li qegħdin jaħdmu minn qalbhom si attwal ta' kuljum u verament nixtieq intenni ringrazzjament tiegħi lejhom. Imbagħad naturalment il-familja, Lidja u Ġorġa illi tant jagħmlu li kuraġġ ta' kuljum. Partikolarment Ġorġa mbagħad li nara għalkemm għadha żgħira xahar snin issegwi l-kampanja, tissegwi dak kollu li jkun għaddej, toqgħod tinkwieta li jiena ngħidilha tinkwieta għax qegħdin naħdmu tajjeb, imma neħu pjaċir. U tara di xi ħaġa li qed nesperjenza ta' kuljum meta niltaqgħu ma' nies kemm tfal minkejja ta' żgħira qed isegwu l-kampanja u juru interess f'dak li qegħdin nipproponu għall-futur tal-pajjiż u kemm jifhmu l-miżuri li qegħdin inniedu, proposti li qegħdin inniedu. U tara kemm għalhekk sħaqna ħafna fuq il-garanzija tfal, għaliex nemmnu kemm huwa importanti li minn stadju bikri ikollok proċess edukattiv li jkun wieħed b'saħħtu, kemm huwa importanti pereżempju li ninċentivaw l-attivitajiet ekstrakurrikulari fil-formazzjoni tal-karattru. U għalhekk illi nidejna miżuri li huma proposti li huma speċifiċi biex insaħħu dik l-erja. Imma mbagħad deħlin fl-aħħar parti tal-kampanja elettorali nsejħilha l-aħħar liwja. U wara s-26 ta' Marzu hemm ħafna x'nagħmlu jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja tiegħu. Insemmi commitment li tajt lil-numru ta' koppji li jixtiequ jsiru ġenituri imma minħabba limitazzjonijiet li għandna fis-settur tal-IVF sal-lum mod inġust ma jistgħux isiru uħud minn dan il-koppji smajtuhom jitkellmu pubblikament ukoll. Hemm oħrajn. U tajthom commitment ċar li jekk ningħataw il-fiduċja sal-ewwel mid-ġurnata mill-bidu tal-leġislatura se nkunu għamilna l-emendi dwar l-IVF.
dak il-commitment qed nerġa' ntennih illum. Imma dan il-bidliet u oħrajn jekk qed nitkellmu fuq is-settur ambjentali, it-tnedija ta' dak il-proġetti ta' 700 miljun, it-titjib fil-pensjonijiet, il-kwistjoni tal-garanzija għat-tfal, diversi setturi l-inċentivi li qed nagħmlu across the board. Jistgħu jsiru realtà biss jekk in-nies fis-26 ta' Marzu jagħtu s-siġil tal-approvazzjoni bil-vot tagħhom. U għalhekk l-appell tiegħi llum biex kulħadd jiġbor il-vot għaliex huwa bil-vot li kulħadd jista' jiddetermina il-futur ta' dan il-pajjiż. X'direzzjoni jrid li l-pajjiż jieħu, jew li mmorru lura għall-passat, jew li nibqgħu mexxin il-qudiem fil-ħolqien ta' aktar ġid li jitqassam b'mod ġust bejn kulħadd. Lil dawk li għadhom xettiċi minn dak li se jagħmlu fis-26 ta' Marzu u x'se jivvotaw jew mis se jibqgħu id-dar, min se jibqa' d-dar jagħmel ikun qed jagħmel preċiżament dak illi jrid Bernard Grech. Li diġà qed juri b'mod ċar illi dak kollha li jibqgħu id-dar se jinterprethom bħala vot ta' fiduċja fih li jkun ifisser siġil ta' approvazzjoni għal politika tal-Partit Nazzjonalista illi kienet waħda li fixklet f'kull riforma illi għamilna f'dal-aħħar snin. U għalhekk l-appell tiegħi lil kulħadd biex jiġbor il-vot u li fis-26 ta' Marzu nagħtu deċiżjoni favur illi dan il-pajjiż jibqa' miexi l qudiem, favur illi nsaħħu l-pensjonijiet, favur illi nsaħħu liż-żgħażagħ tagħna, lill-istudenti tagħna, nagħtu l-garanzija għat-tfal. Id-diversi proposti, 1000 proposta li telqu minn mit-idea li tnebħu min-nies u l-1000 proposta wkoll huma dak illi smajna minn in-nies u implementajnihom ġewwa manifest elettorali fuq kollox huwa appell biex nibqgħu pożittivi. Konna pożittivi waqt pandemija, bqajna pożittivi sal-lum u hekk irridu nibqgħu. Nibqgħu nitkellmu nispjegaw il-ħafna proposti li għandna lil dak li għandhom weġat resquhom lejna, aħna qegħdin hemmhekk biex nisimgħu fejn hemm il-menti li huma ġustifikati se noffru soluzzjonijiet għalihom. Jien l-ewwel wieħed irid nibqa' nisma' mingħand in-nies u noffri soluzzjonijiet għall-ilmenti u għall-weġat tagħhom. Dak huwa l-commitment tagħna li nibqgħu viċin in-nies u għalhekk li qed nitolbu lill-poplu jislifna il-fiduċja tiegħu sabiex nibqgħu immexxu lil dan il-pajjiż il quddiem, nibqgħu noħolqu aktar ġid u dak il-ġid igawdi minnu l-poplu Malti u għalċikom. Grazzi ħafna. Grazzi lilek, Onorevoli Prim Ministru, grazzi tal-appelli tiegħek, tad-diskors tiegħek, tal-enerġija u tal-ħidma favur il-Partit Laburista. Grazzi ħafna.